Il-Gvern ħabbar skema b'investiment ta' 700,000 euro sabiex jagħti għajnuna lis-sajjieda minħabba iż-żieda fil-prezz tal-fuel minħabba il-gwerra fil-vant tal-Ewropa bejn Russja u l-Ukrajna. Din l-iskema setejn lil 390 sajjied lokali full-time sabiex itaffi mill-loli tal-prezzijiet tal-fuel kaġun tal-isfidi internazzjonali u bekk il-prezzijiet tal-ħut għall-konsumatur jibqgħu stabbli. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd taw dettalji dwar din l-iskema meta indirizzaw konferenza l-aħbarijiet fir-raħal tas-sajjieda f'Marsa Xlokk. Il-Ministru Anton Refalo spjega kif għal darb'oħra il-Gvern qed jgħin lis-sajjieda permezz tal-fondi nazzjonali. Ħabbar li l-Gvern qed jaħdem ukoll biex ikun hemm iżjed skemi. Qegħdin naħdmu fis-sens li qegħdin naraw li s-sitwazzjoni tad-dinja mhux biss tal-Ewropa tad-dinja għas-sena li ġejja tkun l-istess jew war. Allura rridu li nilqgħu minn qabel. U għalhekk qegħdin nipproponu skemi għajnuna kollox irid ngħid minn fondi nazzjonali sabiex naraw li daw setturi ma jibatux. Ora kollox dan huma setturi tal-ikel huma setturi tal-poplu ma tuwawċi. Il-Ministru Refalo innota li f'dan iż-żmien ta' sfidi internazzjonali din mhijiex l-unika għajnuna li qed jagħti l-Gvern għax diġà ta' għajnuna għall-alf u anke għal dawk li jrabbu il-majjal fost l-oħrajn. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd qalet li l-Gvern sema lis-sajjieda u permezz ta' din l-iskema se jkun qed jgħinhom. Hija spjegat li minn barra li se tgħin lis-sajjieda fil-ħidma tagħhom se tkun qed iżżomm stabbli il-prezz tal-ħut lill-konsumatur. Din l-għajnuna se tkun direttament għas-sajjieda sabiex intaffu mill-prezzijiet tal-fuel illi qed ikompli jżid l-ispejjeż tal-operat tagħhom. Però b'dan il-mod la darba inti qiegħed tgħin lis-sajjied u tattaffilu mill-ispejjeż tiegħu dan se jkun qed jirrifletti fil-prezz tal-ħut li fl-aħħar mill-aħħar jasal għand il-konsumatur. B'hekk din hija skema li hija direttament għas-sajjied u għall-familji tagħhom, però hija indirettament ukoll għall-konsumatur Malti Wawċi. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet ġie spjegat li s-sajjieda se jirċievu l-applikazzjoni f'darhom sabiex igawdu minn din l-iskema u din jibatuha bil-posta lid-Dipartiment tas-Sajd. Is-sajjieda għandhom ċans japplikaw sa' 29 ta' Lulju.